F'Diċembru li għadda f'pajjiżna kien hawn biss 955 persuna jirreġistraw biex isibu impjieg. Skont l-istatistika uffiċjali din kienet l-ewwel darba fl-istorja li pajjiżna għala is-sena binqas minn 1000 persuna fuq ir-reġistru tal-qatt. Analiżi li għamlet il-Gazzetta Kulħadd sabet li waqt li qabel l-2013 il-medja ta' nies jirreġistraw fix-xahar ta' Diċembru kienet ta' madwar 6600, din naqset drastikament fl-aħħar snin, tant li bejn l-2013 u l-2019 tniżlet għal 3827. L-analiżi tal-Kulħadd komplet tinota kif taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela kien hemm persuna aktar kull jumejn li ma kellix bżonn tibqa' tirreġistra għax daħlet f'impjieg. Bil-maqlub taħt l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista kienet tiżdied persuna kull jumejn fuq ir-reġistru tal-qatt. Mill-aħħar statistika li għadha kemm ġiet ippubblikata, riżulta li f'Diċembru li għadda dawk jirreġistraw f'pajjiżna kienu jgħoddu 8 darbit inqas minn kemm kien hemm f'Marzu tal-2013. It-tnaqqis irreġistrat f'Għawdex kien aktar qawwi għaliex in-numru tal-għawċin ifittxu xogħol naqas għal 63 f'Diċembru li għadda minn 742 fit-tmiem l-aħħar gvern ta' Lorenz Gonzi. Dan jikkonferma kemm il-gvern attwali kellu suċċess fil-ġlieda kontra l-qatt, kemm għax l-ekonomija ġenerat ħafna impjiegi imma wkoll għaliex il-gvern daħħal diversi skemi li ħolqu inċentivi qawwija biex persuni li kienu jirreġistraw jitlu lura fid-dinja tax-xogħol. Istituzzjonijiet internazzjonali fosthom il-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Kummissjoni Ewropea qed ibassru li pajjiżna se jibqa' bl-inqas rata ta' qatt mill-pajjiżi kollha Ewropej.